John Assanzian ta' 87 sena u student universitarju li wasal fit tmiem il-kors tiegħu fl-inġinerija mekkanika. Iltqajna miegħu f'wieħed minn laboratorji li tul dawn l-aħħar 3 snin studja fihom. Tul il-laqgħa tagħna miegħu stajna ninnutaw l-ispirtu pożittiv u ċajtir ta' dan l-istudent matur li bħalissa jinsab fl-istadju finali ta' teżi tiegħu li titratta s-saħħa u s-sigurtà fl-inġinerija mill-punt soċjoloġiku, legali u etiku. Anke s-sistema ta' applikazzjoni online għal-kors donna ħadet qata e kif meta daħħal l-età tiegħu bdiet tgħidlu li għandu żball. Però John ma qatax qalbu u b'umiltà għalilna li jażel li jistudja f'din l-età biex jiżra l-esperjenza tiegħu f'ħadd ieħor. Kien jiddispjaċini ħafna li kieku ma għaddejx u għaddej minna għaliex mhux qed ngħid bniedem mur l-università mhijiex ħafifa. Iżda jien kelli l-vantaġġ fuq iż-żgħażagħ li ż-żożija tiegħi għamilta meta ma kienx hemm dawn l-opportunitajiet, issa li hemm ħudhom. John stqar li ġieli għadda minn esperjenzi li saħansitra ħasħajtu f'periklu li ma jafx għada jasal xalih, iżda għażel li jekk jaqa' jerġa' jqum u ma jaqta' qalbu qatt. Mhux jibsa, ħarsu lejja. Illum mhux se niġru warajkom jew bħalkom għax iż-żmien laħaqni alla volja ma fini xejn. Imma kull bniedem jista' jsir dak li jrid taħt kondizzjoni waħda jekk irid u jkun hemm l-opportunità. Saħaq li l-opportunitajiet qegħdin hemm imma ħafna jirraġunaw b'dak li hu se jaħlu fuq il-minimu. U hija ndaħħal dak l-erba' soldi basta niekol. U it-talenti tiegħek se ssir minnhom. Inti għandek obbligu lejn nifsek li tiżvilupphom daw it-talenti għalik u għall-oħrajn. Faħar l-inizjattivi li qed jittieħdu mill-Gvern fil-qasam tal-edukazzjoni u għadda dan il-messaġġ. Il-Gvern qed isaħħaħ kull ma jmur l-istudenti ħanajda bl-Ingliż never had it so good. Xi tridu iżjed? Imma l-għodja titlob ir-reċiproka. Kull minnek student qed nitlob attendi, studja. Temm jgħaddi dan l-appell l-istudenti kollha li għandhom iħossuh privileġġ li jkunu parti mill-Università ta' Malta. Ma tafx, ma fimx, saqsi. Toqgħodx bħal dik il-ġebla josiġġu li qiegħed fih, dak titkellem b'20 lingwa u titkellem biċ-ċafċaf mhux se jifmek.